Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja qal li l-impatt ta' numru kbir ta' kawżi pendenti fil-qorti iwassal għal ġirja biex il-kawżi jingħalqu l-istatistika tidher tajba. Meta kien qed jitkellem waqt l-estimi tal-Ġustizzja, Dr. Giulio qal li kull ġudikant għandu qudiemu mal-500 kawża meta kull ġudikant qal li m'għandux ikollu aktar minn 200. Għalhekk l-Oppożizzjoni qed tipproponi li l-proċess tal-għażla tal-ġudikanti jibqa' għaddej sabiex il-Gvern jantiċipa minn qabel il-bżonnijiet tal-ġudikatura. Qal li l-aħħar sejħa saret tard wisq u dan wassal biex 300 kawża spiċċaw fil-limbu. Dwar l-infrastruttura, Dr. Giulio qal li ma jagħmilx sens li l-qorti tkun f'postijiet differenti li hemm il-binja tal-qorti. Filwaqt li rikonoxxa li nfetħet awla ġdida f'sular ġdid qal ukoll l-ispazju għall-uffiċini għandu jinbidel fawli. Laqa bidliet fir-riforma tal-kumpilazzjonijiet u qal li ċerta affarijiet għandhom jibdew jiġu attwati minn issa. U jgħid li l-Gvern Nazzjonalista jiftaħ qorti ġdida f'Għawdex. Temm jgħid li l-kors universitarju mhux jipproduċi avukatura denja biżżejjed u sejjaħ bħala inaċċettabbli li fil-kors tal-liġi qed jidħlu studenti li ma setgħux jidħlu f'korsijiet oħra. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ħabbar li ġie ffirmat il-konvenju għal qorti ġdida f'Għawdex sabiex din tieħu post dik li hemm fiċ-Ċittadella ir-Raba' Għawdex. Waqt id-dibattitu dwar l-estimi dwar il-qasam tal-ġustizzja huwa wieħed li fi żmien li ġej se jkun qed jagħti aktar dettalji dwar dan il-proġett. Il-Ministru Attard qal li kien dan il-Gvern li wettaq riforma fl-inkjesti maġisterjali b'4 maġistrati inkwerenti li qed jaħdmu fuq inkjesti biss. Ħabbar li mir-riforma li hawn mill-1251 inkjesta li daħlu aktar minn 800 inkjesta ngħalqu. Innota kif dan ifisser 65% tal-inkjesti li qed jingħalqu qal ukoll li minn mindu saret ir-riforma kien hemm diġà 6 talbiet biex ikunu jafu fiex waslet inkjesta fuq il-każ tagħhom. Qal ukoll il-Gvern biddel ukoll il-mod kif jinħattru l-esperti fl-inkjesti biex ma jerġgħux jirrepetu ruhom sitwazzjonijiet fejn esperti jitħallsu u mbagħad jirrifjutaw li jiġdu. Ħabbar li issa l-Gvern qed iħares lejn sitwazzjoni ta' maġistrati li jaħdmu fuq iċ-ċivil biss. Dr. Attard appella biex kemm jista' jkun malajr jinħatar il-Kummissarju għall-Standards fil-ġudikatura saħaq li l-kritika ta' qawli li lemm il-binja tal-qorti kurrenti ma tagħmilx sens għax qal li l-awli l-ġodda qed isiru viċin il-qorti kurrenti fost dawn il-qorti kummerċjali li se tkun 2 minuti biss il-bogħod mill-binja kurrenti tal-qorti.